Fil-budget li ġej mhix ser titħabbar żieda fil-VAT. Din kienet id-dikjerazzjoni ċara tal-Prim Ministru meta tnejn fil-għaxija kienet jieħu sem fil-programm Reporter fuq TVM. Iżda għal-kuntrarju il-Prim Ministru konferma li minn Marzu li ġej ser jorħsu il-kontijiet tad-dawlu l-ilma. Imma kien hemm min oġbu jagħti interpretazzjoni ħadd iżdied il-VAT. Jiena hawnhekk nista' nassigura kif assigurajt qabel l-elezzjoni li mhux ħadd iżdied il-VAT. Jekk tgħidli x'ħajkun fih il-budget ngħidlek ħaġa waħda super ċerta ħajkun fih il-budget li minn Marzu li ġej ħajorħsu il-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Il-Prim Ministru saħaq li kull sena ikun hemm żieda fit-taxxi indiretti, iżda kien hemm min oġbu jinterpreta li din tfisser żieda fil-VAT. Dwar l-ispekulazzjonijiet li s-salarji tal-Ministri ser jiżdiedu, Joseph Muscat assigura li mhux tan li din mhijiex ser issir fil-budget li ġej, iżda lanqas f'din il-leġislatura. U għassaħaq li kummissjoni magħmula mill-Ombudsman, l-Awditur Ġenerali u l-Kummissarju Elettorali Ewlieni se tkun qed tippubblika rapport b'ċerti proposti li iżda jkun il-Gvern li jmiss li jiddeċiedi jekk idaħħalhomx jew le. Il-proposta tkun pubblika u tidħol fis-seħħ mhux f'din leġislatura. Din leġislatura iva ħankomplu b'dawn il-pagi. Fil-leġislatura li ġejja tkun anke d-deċiżjoni tal-Gvern tal-Ġurnata, ġifieri mhux il-proposta ħatkun awtomatika, imma l-Gvern tal-Ġurnata jara dak illi għandu jagħmel skont kif jħoss li għandu jagħmel. Jien żgur ma ħoss li għandi nieħu żidiet. Dwar l-immigrazzjoni irregolari, il-Prim Ministru reġa' tenna li Malta ser tibqa' żomm l-obbligi internazzjonali tagħha. Sostna li Malta mhix lesta li taċċetta li l-Ewropa tgħaddi żmien pajjiżna billi ma tuħux azzjoni sabiex tgħin ittaffi l-problema tal-immigrazzjoni. Fil-fema tiegħi u rejna illi għandna idejna sewwa fuq il-pozz qed jgħid bħalissa l-Gvern Taljan. Qed jgħid iridu nwaqfu it-traffikar tan-nies nikklampjaw fuq il-kriminali. Xi ħaġa li aħna għedna wkoll. Qed jitkellem dwar il-Frontex, xi ħaġa li aħna għedna wkoll. Qed jitkellem dwar aid lill-pajjiżi minn fejn joriġinaw dal-persuni, xi ħaġa li għedna aħna wkoll. Reazzjoni għal kumment tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li kkundanna lil Prim Ministru li qiegħed jiġbed leħ flok l-Ewropa, Joseph Muscat sostna li f'dawn l-aħħar 6 xhur attenda l-Kunsill tal-Ministri u qal li 28 kap tal-Istat dejjem iġibu l-interessi ta' pajjiżhom l-ewwel. Hija il-politika reali li kull pajjiż madwar dik il-mejda tiġbed lejn pajjiż. Jiġifieri jekk jien l-akkuża li qed ikolli huwa li niġbed lejn pajjiżni, ħadd iva niġbed lejn pajjiżi. Fl-istess programm Joseph Muscat qal li l-Gvern ma jaqbilx li jiżdiedu l-konfini tal-iżvilupp, kif ukoll tkellem dwar il-kaċċa fir-rebbija u anke dwar kif is-sitwazzjoni tat-toroq u traffiku huma priorità ta' dan il-Gvern.